għax iż-żewġ rid nilħaq biex tkun fit-tix tiegħi. Vera? Ukoll I kienet parti mill-fatt li għaġġilna naqra. U uħti mbagħad issa trabbit. Irnexxiela tiġi l-mami. Iva, irnexxiela. Għax imbagħad mietet ftit wara. Tix kien f'Settembru mietet f'Februari. Irnexxielna. U uħti speċi trabbit miegħi. Żgħira, issa miegħi missieri kienu mur ix-xogħol. U kellna tzija noħt il-mami, tzija Ġiża, Selmela jekk qed tismana, għadha ħajja. Li hija superjuna tal-musew, niftehmu kienet ċebba ġifieri waħti kienet tkun magħha miegħi u missieri skont meta għax għandi tendenza nifel. Allora trabbit hekk, iżda meta kibret ġiet isa bejt tifla waħti.